Tajjeb l-ewwel nittama li intom il-koll tinsabu tajbin. Illum se nkunu qegħdin niltaqgħu għall-aħħar laqgħa tagħna fejn jidħol dan is-suġġett ta' Earth and Space li huwa s-suġġett l-aħħar wieħed tal-Form 2. Kellna anke wkoll numru ta' lezzjonijiet marbutin ma' suġġetti differenti, illum proprju ħankunu qegħdin nagħlqu ishom l-aħħar punti marbutin ma' dak li semmejna s'issa. Jekk tiftakru ftit s'issa isu dorna daqsxejn dan is-suġġett kellimna fuq il-jum, fuq il-lejl, fuq l-istaġuni, fuq is-sena, fuq il-qamar. Tkellimna wkoll fuq il-pjaneti u anke wkoll ix-xemx tagħna. Illum se nkomplu nitkellmu fuq kif noħorġu daqsxejn il-barra minn din is-sistema solari x'inkunu qegħdin infittxu. Forsi l-ewwel ħaġa li hekk wieħed jara wara li jitkellem fuq dawn l-affarijiet hija l-ammont kbir enormi ta' distanzi li aħna għandna. Forsi l-aħħar darba tiftakru d-distanza bejn pjaneta u x-xemx jew pjaneta oħra u l-kobor tagħha. L-eluf ta' kilometri fejn jidħol distanza. Propju llum se nkunu naraw daqsxejn żgħira l-idea tax-xjenza kif anke wkoll hija marbuta mal-mod kif tikkalkula d-distanza fejn jidħol l-ispazju. L-ewwel ħaġa li konna semmejna jekk tiftakru marbuta ma' sistema il-barra minn dik tad-dinja. Kienet is-sistema solari jew inkella solar system. Konna qedna li hija magħmula mix-xemx, magħmula mill-pjaneti li qegħdin iduru madwarha minn ħafna materjali ieħor. Imma jekk jiena noħroġ il-barra minnha, fil-verità xi jkun ġara. U l-ewwel ħaġa li qed isib f'moħħu hija li inti kieku kellek tkompli tivvjaġġa iktar, tibda ssib ammonti ta' xmux oħrajn, suns oħrajn, stars fil-verità, li dawn għandhom il-pjaneti tagħhom. Jiġifieri mhijiex ix-xemx tagħna l-unika xemx illi teżisti fl-univers kollu. Mhumiex dawk il-major planets li semmejna l-ewwel aħħar darba huma l-unika pjaneti li jeżistu fl-univers kollu, anzi hemm biljuni ta' pjaneti oħrajn bħal hemm biljuni ta' stilel oħrajn. U allura meta bdew anke wkoll jiġu studjati permezz tal-astronomija ndunajna illi dawn il-ħafna xmux differenti bil-pjaneti tagħhom ishom bħal donnu miġburin flimkien, fi gruppi flimkien. U allura tiġi il-kelma li se nkunu qegħdin nitkellmu ftit dwarha fil-bidu. Il-kelma Galaxy bil-Malti tissejjaħ galassja. Xi tfisser il-kelma Galaxy? L-ewwel qed naraw daqsxejn it-tweġiba din il-mistoqsija nsibu that a galaxy is a group of stars, clouds of gas and dust, particles that move together through the universe. Mela jekk inħarsu lejn din l-istampa li għandi warajja, forsi wieħed jistaqsima dik fil-verità x'inhi. Kull tikka bajda li qiegħda tidher hemmhekk dik hija xemx. Xemx li għandha il-pjaneti tagħha. U dawn qegħdin ishom bħal donnu sħaba ġo xulxin qegħdin iduru f'dak il-post. Jiġifieri ix-xemx tagħna u allura anke wkoll aħna li qegħdin nduru madwar ix-xemx hija tikka waħda minn dawk il-ħafna tikek bojot li hemm hemmhekk. Kull tikka li għandna hemmhekk hija wkoll xemx li għandha l-pjaneta tagħha. Din il-cloud of stars and dust and planets and other objects that is called a galaxy, galassja. L-interessanti huwa li minn studju li saru fejn jidħol l-astronomija nsibu li fl-univers jeżistu biljuni minnhom, mela ma teżistix waħda biss din hekk fl-ispazju, imma bħal din jeżistu biljuni oħrajn. Ġifieri nistgħu nimmaġinaw jekk bħal din ġo fiha hemm ammont enormi ta' dots bojot ta' xmux bil-pjaneti tagħhom. Jekk jeżistu biljuni minn daw il-gruppi, araw kemm il-biljun stilla imbagħad kemm il-ħafna iktar pjaneti fil-verità jeżistu. U daw it-tip tal-galassi b'mod anke wkoll hekk ta' kalkoli fejn jidħol l-astronomija sabu li dawn ġew iffurmati biljuni ta' snin ilu u ilhom għaddejjin u jiżviluppaw
minn mildu l-univers beda. Li kieku kellna naraw daqsxejn computer generated image tal-galassja tagħna bejn wieħed u ieħor, dik ta' hemmhekk hija l-galaxy li aħna parti minnha, din il-cloud of stars and dust, gases, planets. Ix-xemx tagħna hija verament tikka żgħira hemmhekk ġo dak il-ħafna tikek bolot. Kull tikka bajda li qegħdin taraw hawnhekk hija probabilità xi xemx bil-pjaneti tagħha. Dak ifisser illi innutaw daqsxejn l-ammonti enormi illi jeżistu. L-ewwel nett għaliex semmejt hija computer generated image għaliex fil-verità s'issa l-bniedem għadu qatt ma ħareġ daqshekk il-bogħod biex jieħu ritratt tal-galaxy li aħna parti minnha. Infatti ħa naraw ftit kemm kieku fil-verità kellu bniedem joħroġ hawn barra biex jieħu ritratt tagħha, kemm fil-verità għandu jdum għaddej. Imma anke wkoll il-bniedem din ta' isem, din il-galaxy li aħna parti minnha tissejjaħ Milky Way. Infatti li kieku kellna naraw xejn żgħira x-shape tagħha, għandna din fil-verità kif tidher il-galaxy tagħna kieku kellna narawha, infatti x-xemx hija din id-dott li qiegħda hemm ġew dik il-cloud of other stars, li kieku kellna narawha qed narawha minn fuq, li kieku kellna narawha mill-ġenb, se ninnutaw li għandha dan ix-shape irqiq. Dawk id-dots kollha li għandi hemmhekk dawk huma kollha stars. Isu bħal donnu jsek qed tara CD minn fuq, CD minn mal-ġenb. U dan il-line ta' ħafna stars flimkien hija xi ħaġa li aħna flaxija ikollna ċans li narawha. Għaliex għax aħna inħarsu hekk lejn il-galassja tagħna, aħna parti minnha, u allura flaxija meta ma jkunx hemm daqshekk light pollution, din il-group of stars together can be seen during the night meta jkollok id-dram kemm xejn mhux ħażin. Dan il-grupp ta' isu sħaba donnu li għandi hemmhekk jekk huma ħafna stars flimkien, fil-verità hija dik il-linja tal-galaxy tagħna li qegħdin narawha daqsxejn minn mal-ġenb. Infatti l-isem Milky Way propju ġie minn hawnhekk għaliex qisu bħal donnu triq xmara ta' ħalib u għalhekk tissejjaħ il-Milky Way. Tajb li jsemmu wkoll li anke l-kelma galaxy ġejja mill-Grek li għandha x'taqsam ukoll mal-ħalib, jiġifieri din l-idea ta' xi ħaġa bajda, xi ħaġa anke wkoll flowing bħalma hija l-ilma, għandek din it-triq tal-ħalib, din il-Milky Way, minn hemm ġie l-isem tagħha matul iż-żmien. Imma li kieku kellna ngħidu wara ejja nipprova jiena nitlaq mid-dinja tagħna, nitlaq minn ħdejn ix-xemx tagħna u nipprova mmur in-naħa l-oħra. Jiġifieri kieku kellna ngħid tara dik hija l-galaxy tagħna. Jew kien ngħid tara ħa nipprova noħroġ minn hawnhekk and I travel across the whole galaxy. Bejn wieħed ieħor kemm indum għaddej. Jiġifieri jew kien naqbad riga jien minn hawnhekk u nikkalkula min-naħa l-oħra tagħha. Isu bħal donnu dak li nagħmlu fil-mezz ikollok ċirku u ssib id-diameter, u ġveru d-distanza minn post tal-ieħor fuq iċ-ċirku tagħna. Li kieku kelli nagħmel dan il-kalkolu twil, fl-astronomi jgħidilna li l-wisa tal-galaxy tagħna hija 120,000 light years. Hija id-diameter tagħna. Illi ġo fiha mill-fuq minn 400 biljun xemx stilla differenti li daw min jaf forsi kemm il-pjaneta għandhom huma wkoll. Imma forsi qed jistaqsi xi jfisser meta ngħidu 120,000 light years. Xi tfisser il-kelma light year? L-ewwel nett irridu nitkellmu ftit li meta qed naraw l-ispazju qegħdin nitkellmu fuq distanzi li huma ftit kbar mhux ħażin. Mhux qed nitkellmu fuq distanzi żgħar. Jiġifieri jekk nitkellmu fuq oġġetti fl-ispazju għandna minn oġġetti żgħar bħalma huma satelliti li ħankunu qegħdin nitkellmu iktar tard,
imbagħad forsi hemm dak li jgħidulhom natural satellites bħalma huwa l-qamar. Jekk inkompli nieħroġ iktar bħala size għandna mbagħad il-pjaneti bħalma hija wkoll id-dinja tagħna. Jekk inkompli nara iktar fis-size għandna mbagħad l-istilla jew inkella fil-każ tagħna hija x-xemx. Jekk nibqa' sejjer tal barra għandha dak li ngħidula galaxy. U li qegħdin nitkellmu hemm thousands of light years across. Xi tfisser? Jekk naraw ftit, light year tfisser id-distanza li trid timxi jekk inti jirnexxielek timxi with the speed of light for a whole year. Jiġifieri li kieku jiena kelli jekk nerġa' mmur lura hawnhekk u ngħid tara se nirkeb rocket u dan ir-rocket ser jiġri daqskemm jiġri d-dawl. Forsi tistaqsi ma kemm jiġri d-dawl. Ma dik ħanarawha ftit. Li kieku jien qed nirkeb din ir-rocket hawnhekk u nixtieq immur in-naħa l-oħra. U biex immur in-naħa l-oħra ser naqbad dan l-speed kbir jissejjaħ the speed of light kemm jiġri d-dawl. Jiena biex immur minn hawn għan-naħa l-oħra irrid indum għaddej b'dak l-speed mingħajr ma nieqaf 120,000 sena. Jiġifieri in a lifetime il-bniedem qatt ma ħajrnexxielu li jmur minn post għal ieħor biex ikun jista' jivvjaġġa across that whole galaxy. U għalhekk qedtilkom hija impossibbli u veru li wieħed jieħu ritratt tal-galaxy tagħna b'xi satellita. Jiġifieri kieku kellna ngħidu wara nixtiequ li jkollna ritratt tal-galaxy tagħna, ix-xjentisti jridu iwaddbu fl-ispazju satellita li din tiġri with the speed of light for quite a number of thousands of years biex imbagħad nieħdu ritratt. Immaġina ftit l-ammont ta' snin li rridu jgħaddu ġifieri jkun fil-verità bniedem li jgħix 120,000 sena ilu dakinhar tefgħu is-satellita fl-ispazju li tiġri bi-speed of light forsi llum ngħidu ara llum irnexxielha tasal in-naħa l-oħra. Għaliex kif ġa semmejna fejn jidħol l-ispazju m'għandniex affarijiet li huma żgħar imma l-affarijiet li qegħdin nitkellmu dwarhom huma affarijiet ta' daqs enormi. Allura fejn jidħol light year għandek is the distance between stars because the distance between stars are so vast that they use a special unit to measure the distance from one object to the other. We use what we call light year. It is the distance traveled by light in 1 year. U forsi wieħed jistaqsi ma kemm huwa l-speed biex jiena nkun nista' ngħid tara ħaniġri with the speed of light. Bejn wieħed u ieħor l-speed of light huwa 300 million meters in 1 second. Jiġifieri jekk jiena nirkeb rocket li ngħid dan ir-rocket se jiġri with the speed of light. Ifisser li minn issa s'issa jiena nkun imxejt 300 miljun metru. U allura jekk jiena ngħid tara ejja nimxi minn post A għal post B fl-ispazju with the speed of light. Wara sekonda jiena nkun imxejt 300 miljun metru. Mentri mbagħad meta jitkellmu ftit dwar oġġetti kbar fl-ispazju, jgħidu wara nixtieq li mid-dinja jiena immur u noħroġ x'imkien ieħor fil-galaxy tagħna u ngħid se niġri b'dak l-speed għal sena sħiħa. Fil-verità kemm inkun imxejt? Jiena nkun imxejt dik id-distanza kollha in meters. Jiġifieri niltgħu ftit kemm qegħdin nitkellmu fuq affarijiet li huma kbar ħafna. U jekk naraw daqsxejn ngħidu iva mhux nippruvaw għal xi darba, imma araw daqsxejn imbagħad kemm huma verament il-bogħod minn xulxin. Li kieku kelli ngħid ara ħanirkeb rocket li jiġri b'dak l-speed kbir. Biex nasal fuq ix-xemx tagħna irid indum għaddej 8 minuti.
u forsi ftit iktar. Jekk jiena nixtieq illi mmur imbagħad ara mhux fejn ix-xemx tagħna, imma l-eqreb xemx li forsi nsib. Irid indum għaddej b'dak l-ispeed 4.3 light years, 4 snin għaddej b'dak l-ispeed mingħajr ma nieqaf. Jekk jiena rrid immur fejn stilla li tissejjaħ bħala North Star li dejjem tidher fin-naħa tan-nord fis-sema tagħna, irrid indum għaddej 320 sena b'dak l-ispeed mingħajr ma nieqaf qatt. Ġardin naraw hawnhekk biżna żgur lifetime ta' bniedem, mhux veru għax bniedem viċin 80 sena dak l-ilma il-life expectancy, hekk jitkellmu fuq 320 sena. Jekk jiena nixtieq li minn fejn konna aħna f'dik il-galaxy mur ġo center tagħha, ġo ċentru tagħha. Irrid indum għaddej b'dak l-ispeed 26,000 light years. Imbagħad hekk ngħidu iva aħna fil-galaxy tagħna dejjaqna ħammorru fuq galaxy oħra bħalma rajna l-ewwel. Irrid indum għaddej mhix with the speed of light mingħajr ma nieqaf 2.5 million years għaddej b'dak l-ispeed. Imbagħad jekk jiena nixtieq li immur lejn dik il-galaxy l-iktar waħda il-bogħod minnha jew l-iktar waħda li hija old rajniha aħna wkoll fejn tlaqna waħda antika, irid indum għaddej b'dak l-ispeed 13.4 billion years mingħajr ma nieqaf. Jiġifieri nutaw ftit id-distanzi enormi illi qegħdin nitkellmu dwarhom. U forsi wieħed jistaqsi imma din l-informazzjoni minn fejn inġibuha, minn fejn ħadna ritratti ta' galaxies oħrajn. Ħafna drabi ikun hemm dawn l-apparati fl-ispazju li jissejħu satellites. L-ewwel nett jekk naraw il-kelma satellita xi tfisser bosta drabi tiġina f'moħħna dan it-tip ta' shape, jiġina f'moħħna forsi mod ta' komunikazzjoni. Huwa veru. Imma jekk naraw ftit il-kelma satellita, satellita għallina fis-science tfisser kull oġġett li qiegħed idur madwar oġġett ieħor. Dak huwa jissejjaħ satellita. Infatti pereżempju il-qamar jissejjaħ natural satellite, huwa oġġett li qed idur ma' oġġett ieħor, il-qamar qed idur mad-dinja, imma qiegħed hemm b'mod naturali allura għalhekk jisejħ natural satellite. Imma fil-verità madwar id-dinja u anke madwar xi pjaneti oħrajn, il-bnedmin ma' żmien iddeċidew li itellgħu oġġett ieħor. F'dak il-każ ma jissejjaħx natural satellite imma jissejħu artificiali, xi ħaġa li hija man-made, artificial satellites. Daw it-tip ta' satelliti li qegħdin taraw anke wkoll l-istampi tagħhom hawnhekk, ħafna minnhom ikunu għaddejjin b'ċertu velocities daqsxejn kbar. Jiġifieri qegħdin nitkellmu pereżempju jkunu qegħdin jivvjaġġaw kważi b'30,000 kilometers per hour. Immaġinaw ftit il-speedometer tal-ħafna mill-karozzi tagħna kull ma jitla fin-numru għalkemm ma naslux għal dak l-ammont u għal viċin 200 kilometers per hour. Dawn qegħdin jitkellmu hawnhekk illi kważi jkunu 100 darba iktar plus fejn jidħol l-ispeed. Imma xiex jintużaw daw is-satelliti, ħafna minnhom jintużaw għal komunikazzjoni. Jiġifieri jekk jiena pereżempju nixtieq li nċampel fuq mobile ta' xi ħadd ieħor se jiġri. Il-mobile tiegħi se jkun qiegħed jikkomunika ma' din is-satellita u jitaqqadni mal-mobile ieħor. Hemm anke wkoll fejn jidħol navigation, jiġifieri jekk jiena fil-karozza nixtieq immur ġo triq partikolari u nuża dak l-apparat jissejjaħ GPS, dan l-apparat li qed jagħmel huwa qed jikkomunika ma' din is-satellita u qiegħed tgħidli minn fejn imbagħad ngħaddi. Jew inkella wieħed juża pereżempju permezz ta' satelliti għal television, jew inkella affarijiet marbutin ma' internet. Jew inkella affarijiet marbutin ma' monitoring. Jien naf pereżempju jekk tidħol fuq Google Maps dawk l-istampi li jidhru mill-ispazju ta' Malta ta' pajjiżi oħrajn u tista' tiżżumja dawk huma ritratti purament meħudin minn satelliti qegħdin iduru madwar id-dinja. U anke wkoll hemm ħafna minnhom li qegħdin hemm fl-ispazju biex probabbli illi jeliminaw ċertu light pollution li jkollna fid-dinja biex jistudjaw affarijiet fl-astronomija. Fost l-satelliti l-kbar nsemmu xi wħud minnhom, pereżempju
hemm dik is-satellita tissejjaħ l-International Space Station li din il-bniedem numru ta' pajjiżi maqudin flimkien tellawha fl-ispazju fis-sena 1998. Hija l-ikbar station, l-ikbar oġġett man-made li hemm s'issa fl-ispazju li dan ix-xogħol tiegħu huwa xogħol ta' studju fejn jidħol l-astronomija. Infatti ftit tal-jiem ilu dan l-International Space Station kien qed jerġa' jsir popolari għaliex kien hemm żewġ astronawti Amerikani li reġgħu telgħu fuqu permezz tal-kumpanija wkoll NASA u SpaceX. L-International Space Station jekk tinnutaw anke wkoll fih hemm numru ta' astronauti li dawn imorru hemmhekk biex ikunu jistgħu jaraw daqsxejn xi studju jistgħu jagħmlu fejn jidħol l-ispazju. Interessanti huwa li jekk intom tkunu tixtiequ jeżistu videos anke fuq YouTube ta' numru ta' astronauti li qegħdin hemmhekk li proprju joqogħdu jaqsmu ftit il-ħajja tagħhom ta' x'jiġri kif naħsel xagħri pereżempju jiena fejn jidħol l-ispazju, kif norqdu fl-ispazju, kif nieklu fl-ispazju u ħafna affarijiet oħrajn. Ġifieri qed tifittex International Space Station hemm ammont ta' astronauti li jqogħdu jaqsmu ftit man-nies il-ħajja tagħhom. Hemm imbagħad ukoll satellita oħra forsi ftit differenti fix-xogħol tagħha tissejjaħ Hubble Telescope. L-isem Hubble huwa isem ta' xjentist kbir, astronawta kbir, astronomu kbir li jistudja fuq l-ispazju u dan huwa teleskop, jiġifieri x-xogħol tiegħu huwa li jieħu ritratti ta' oġġetti oħrajn fl-ispazju. Infatti dan ġie launched fl-ispazju fis-sena 1990, propju 30 sena ilu, u għadu sal-lum jagħtina stampi ta' oġġetti li nsibu fl-ispazju. Infatti ħafna mill-ritratti li rajna s'issa f'dan is-suġġett huma propju grazzi għal dan Hubble Telescope. Infatti dawn huma uħud mill-eluf ta' miljuni ta' ritratti li dan jibgħat lid-dinja biex bekk ikunu jistgħu jiġu studjati minn nies marbutin max-xjenza. Jekk tinnutaw ftit, dan huwa suġġett li huwa vast ħafna biss li rajna l-kobor ta' fejn għandek distanzi. Jiġifieri tajjeb li wieħed iżomm f'moħħu wkoll li fejn jidħol dawn l-affarijiet kbar fl-astronomija jinduna l-affarijiet għadhom jiġu żviluppati u l-mistoqsijiet għadhom jibqgħu daqshekk kbar. Kun ħaġa sabiħa li wieħed ikompli jfittex li jinteressaw f'affarijiet li forsi hekk jinteressaw huwa f'dan is-suġġett. Allura jekk naħwa llum għalaqna dan is-suġġett għalaqna wkoll is-sena tagħna minqallu nawguralkom ħafna li minkejli forsi kienet sena differenti ma se jkun żmien anke ta' mistrieħ fejn jidħol iż-żminijiet tas-sajf gawdu wkoll dawn il-jiem sakemm jekk Alla jrid niltaqgħu mbagħad f'Settembru li ġej komplu gawdu l-membri tal-familja tagħkom l-aħwa ħodu ħsieb is-sajf it-tajjeb lilkom il tal-familja u l-paċi magħkom.